fil-fatt għandi din ir-riċetta normali ta' poġġi l-marġena u t-sokkor u kwadna lil Roger u lil Ludwig biex jazlu hekk karattri li jridu huma u jagħmluha b'imitazzjoni ta' dal-karattri qabel inkomplu għandna affarijiet oħra magħhom ta' dawn nies. Mela ħanibdew b'Ludwig se jagħmilha ta' min se tagħżel. Nagħmluha ta' Manuel. Manuel dak li jippreżenta il-programmi ta' Celebrity Chef. Celebrity Chef, eżatt, il-Celebrity Chef. Kif jagħmilha Manuel ej? Nieqgħukom għal programm ieħor. ċabċi Illum ta' nagħmlu kolla, ir-riċetta. Allura, sinjura, inti tittamil hekk poġġi l-maġġerina u jitsoku ġo skutella. U ħadem tajjeb. Sakemm it-taħlita tiġi bajdanija u kremuża. Ħabbat il-bajt, ħabbathom. U jitfaw fi skutella u ħawdu u ħawadza sakemm jitla kollox fuq. Dak kien Manuel. Mela, inti Jiena ħanamela ta' parsi Franċiż, insomma, li ma tantx naf nitkellem bil-Malti. Poġġi l-maħġerina u t-sokkor ġo skutella u ħaddem tajjeb sakemm it-taħlita tiġi bajdanija u kremuża. Żid l-essenza tal-vanilla u l-qoxra tal-lumija maħkuka u ħawad bil-mod il-mod. Ħabbat il-bajt u itfaw fi skutella u ħawad sakemm jitla kollox il-fuq. dak kien il-Franċiż għamil li biċċa żgħira ta' xiex ta' Indjan. Indjan? Hello, my Punjabi friend, how are you? All right, all right. Today I do the recipe of the eggs. Abbat il-bajt u jitfa fi skutella. Okay. U għawat u sakemm jitla il-kollox julfu u sakemm jiġi piping hot. Thank you. Ma kontestanti oħra. Xiex? Mux qed nifmek. Min? Manuel? Qed jgħidu li ċempel Manuel. Kemm moħel. Nistaw naħdu ħonek. Hello? Pepe, all right, Pepe. Manuel, all right. Isma l-għonek Pepe nixtini ta' ugur il-kantanti. Manuel, minu Manuel, mux għed Ejli. Isma, auguri il-kontestanti kollha tal-Eurovision il-ġimgħa d-dieħla, verament auguri. Inti kont kanta wkoll, inti kont kanta, le? Ismi kont inkanta, jisa kien stejt li għadni inkanta, Peppi. Xini? Għadu inkanta? Għadni inkanta. Oh, you're right, għadek kanta. Isma, ħanidek Peppi, għadni kif rajt Ludwig jimetani. Ta' eżatt, ta' mela eżatt bħalek. I'm really disappointed, Peppi. I'm so disappointed. Let me tell you, I've been living in Malta for 17 years. And for 17 years of my life, the Maltese, all they do is try to take the mick. Okay, ma jistax ikun, unbat il-lum fuq il-program. Program qabel il-Eurovision. Manuel, hu paċenzja, Manuel. Ejdli. Hu paċenzja. Aħna għamin din kienet ideja, se nagħmlu għal ħafna personalitajiet oħra. Iva, vera ideja tajba, Peppi, mela għadni kif rajt il-Federica emozjonatni u kważi bitkietni bil-feature ta' bat nara dal-komedjan fuq is-sofan, mela l-ek se jgħaddini passata. Iva, jint Ludwig Iva li l-ek etnejt, ta' You were right, Manuel. u għja passata. Come on, man, jien għandi difett li nitkellemek u inti passata għamil bija, ovvjament. Biex iġġib is-simpatija tal-udjenza għal-Eurovision ċi tiddaħħaq bija, mux aħjar tħarġ ġormeru tal-difetti tijak. Ok. U ta'lix, Peppi. Xini? Ta'lix. Ok, għamil. Ejju biex ikellimni, il-pulċina li biex ikellimni, ejja, kellimni, Ludwig. Ejja, come on. All right. Zgur ma kienieċ intenzjonata b'dan il-mod. Mandi ħanaqqa, Minu, għajda, ken. Le, jena daqxej sorpriz għalix il-Manuel ma nafux jek, u ġili ġifiri ċajtajna mi għawek. Fada. Jien naħseb għaxu ma jgħodu jinkofu dell-ħen, u naħseb illi. Sakem miex xikun medja minn ta' xarabam li.
Nilqaw maħna lil Manuel hawnhekk.